Javvanza x-xogħol ta' tindif fuq parti mill-bastjon storiku ta' San Clement. Dan is-sit li jkonsisti f'maħżen storiku li jagħmel parti minn sistema ta' fortifikazzjonijiet fil-Kottonera kien għal snin sħaħ magħluq. Ix-xogħol li sar f'dan is-sit mid-Diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni kien jinkludi l-ġbir u tneħħija ta' skart goff, tindif intern tal-binja u l-adozzjoni ta' miżuri ta' sigurtà sabiex jiġi assigurat li l-ħaddiema jaħdmu mingħajr periklu. Ix-xogħol ta' tindif sar bħala parti mill-ftehim li ġie ffirmat bejn l-Awtorità tal-Artijiet u d-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni fejn tħejja pjan ta' interventi sabiex dawn l-istrutturi storiċi jitnatfu u jkunu preparati għall-użu ġdid fil-futur. F'din il-ħidma tieħdu l-miżuri kollha ta' prekawzjoni biex il-ħaddiema setgħu jaħdmu mingħajr periklu. Din hi l-ewwel fost numru ta' interventi pjanati f'siti simili madwar il-pajjiż. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi fisser ix-xogħol li sar bħala pass importanti ħafna li l-Awtorità tal-Artijiet qed tagħmel biex dawn il-binijiet storiċi li huma proprjetà tal-Gvern jitnatfu u jiġu kurati aħjar sabiex il-qudiem ikunu jistgħu jintużaw aħjar mill-komunitajiet f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield spjega li dan il-proġett huwa xhieda ħajja ta' kif entitajiet differenti jista' jaħdmu id fit biex postijiet magħluqa jingħataw lura lin-nies.